ngħaddu biex nagħtu deċiżjoni. Jekk id-deċiżjoni mela kellek waħda negattiva, jekk id-deċiżjoni favur il-validità, terġa' tiġi favur il-validità mela tikkonferma l-ewwel waħda, m'hemmx appelli iktar għax dik tkun resjudikata, maqtuha. Però mhux l-ewwel darba illi fl-appell naqilbu dik is-sentenza negattiva u tiġi waħda affermattiva. Jekk ikun hemmhekk ta' min fejn sa nimxu, negattiv, validu jew null, ikun hemm l-appell li hu tagħna hija r-rota rumana. Ġieli tlabna permess biex imur in an English speaking country, ma dal-aħħar ir-rota f'dawn l-aħħar snin ma tantx għadha taċċetta dik tiddirizzana iktar biex nibatu l-każ ir-rota. L-aħħar punt ġieli jkollok sentenza affermattiva favur in-nullità fuq ground u deċiżjoni oħra x'ikun hemm iktar minn ground wieħed negattiva favur il-validità. Fuq ground A affermattiv, fuq ground B negattiv. Ground A affermattiv ma jappella ħadd. Għadda żmien mela n-nullità ġiet eżekuttiva. Però xorta waħda hemm appell fuq ground negattiv. X'jiġri f'dan il-każ? Naraw x'qiegħed sempliċiment biex jitwalu jew le, nitolbu r-raġunijiet għax jista' jkun illi jkun hemm fuq dak il-ground biex sar dak l-appell motivi ġusti. Inna naf ħabba forsi xi drittijiet, ħabba xi kwistjonijiet anki tal-persuni, ċivili, eċċetera. Però iż-żwieġ xorta jkun dikjarat null, ħareġ null. Aħna tenuti illi nistudjaw f'dak il-każ anki iż-żwieġ fuq dak il-ground negattiv. Jekk dak il-ground jiġi pożittiv, irid jitla' it-terza stanza biex naraw jekk jiġi konfermat jew le. Però dak kollu ma jbiddilx in-natura ta' żwieġ issa li huwa ma kien żwieġ xejn għax diġà ġie ddikjarat null fuq xi ħaġa oħra. Mela minn hawn ħan nikkonkludi nixtieq nirringrazzja lill-awtoritajiet tal-Knisja tal-fiduċja li dejjem kellhom fil-personell kollu tat tribunal. U meta ngħid kollu infisser mhux biss l-imħalfin imma wkoll lill-kanċillieri tagħna, id-difensuri ta' żwieġ, is-segretarju in-nutara, għandna anki dal-aħħar Mr. Lawrence Zerafa, librar abbadnieh, qed jagħmel biċċa xogħol kbira bej kotba illi xi mħalfin tal-passat ħallew għat-tribunal. Jien bdejt inġorrhom ftit tiegħi lemm ukoll, qiegħed jikkataloga kollox. Forsi smajtu fuqu, jew rajtu xi ħaġa fuqu għax kien tella Tanzanija, tella xi 100,000 ktieb li d-dobba, okay? Reġa' d-dobba saltu reġa' tiela issa f'daw il-ġranet. Jaħdem it-Tanzanija, mbagħad meta jiġi nisperaw inkomplu bix-xogħol tagħna wkoll. Grazzi lilu wkoll. U mbagħad mhux l-inqas lid-domestic staff tagħna ta' tribunali u anki lil Ġimmi li hu inkarigat mis-sigurtà tal-post. Fuq kollox ma nistax ma ngħidx grazzi speċjali lill-Kanċellier Alessandra tal-Appell, Alessandra De Crespo, mhux biss għax kienet hi illi oriġinat l-idea li nibdew nagħmlu din il-ftuħ uffiċjali tas-sena mill-ewwel waħda li bdejna, imma li tkun hi li sena wara l-oħra pratikament tieħu ħsieb biex torganizza waħda mill-bidu sal-aħħar din il-ġurnata. Grazzi ħafna, nirringrazzjakom tal-attenzjoni saħalli fidejn il-kanonku Brendan Gatt. Eccellenzi, mistednin distinti, eżis ħbieb, merħba. Ninsab grat li għal darbohra għandi l-opportunità li naqsam magħkom xi statistika inkoraġġanti ħafna dwar il-ħidma tat-Tribunal Metropolitan ta' Malta matul dawn l-aħħar 12 xahar. Fit-tmiem l-2021 bħala Tribunal tal-ewwel istanza kellna total ta' 95 kawża pendenti. Minn dawn 91 kienu każijiet
ta' nullità normali biex ngħidulhom, jiġifieri il-proċessi normali. 3 kienu proċessi iqsar, dak li huma l-isem uffiċjali tagħhom huwa briefer processes, u wieħed kien dispensa għal żwieġ mhux ikun smat. Bad matul l-2022 daħlu 77 każ ġdid, 73 kienu kawżi ta' nullità normali, kawża waħda kienet proċess iqsar, kellna dispensa waħda għal żwieġ mhux ikun smat u 2 xogħljimenti favur il-fidi. Għal darb'oħra matul is-sena li għaddiet, it-tribunal tagħna irnexxielu jikkonkludi aktar kawżi milli daħlu ġodda. Fil-fatt talaqna 89 każ li minnhom 80 kienu proċeduri normali ta' nullità, 3 proċessi iqsar, kellna dispensa għal żwieġ mhux ikun smat, u mbagħad kellna wkoll 3 kawżi li ġew irrinunzjati, ieħor ingħalaq minħabba nuqqas ta' interess tal-partijiet jew ta' parteċipazzjoni tal-partijiet dak li jissejjaħ abatement, fil-waqt li għal każ ieħor il-partijiet qegħdin jippruvaw jagħmlu rikonċiljazzjoni. U allura dan ifisser li sal-31 ta' Diċembru li għadu kif għadda ta' 2022 kellna 83 kawża pendenti, 79 kawża ta' nullità, proċess wieħed iqsar, wieħed ta' żwieġ mhux ikun smat u 2 xogħljimenti favur il-fidi. Dan kollu ħalla konsegwenza pożittiva oħra, jiġifieri li l-kawżi issa qegħdin ikunu konklużi b'ħeffa aktar minn qatt qabel. Għal-grazzja t'Alla għaddew il-jiem meta il-kawżi kienu jdumu diversi snin. Bi pjaċir kbir ninnota li l-biċċa l-kbira tal-kawżi tagħna issa qegħdin jitlestew f'madwar 18-il xahar mill-ftuħ tal-kawża permezz tal-petizzjoni, numru konsiderevoli minnhom jieħdu saħansitra inqas żmien minn hekk u jitlestew f'madwar sena jew inqas. U dawn huma l-każijiet ta' nullità normali, mhux qed nitkellem dwar il-briefer processes. Dan kollu qed ngħidu mhux biex niffanfraw jew inkella biex b'xi mod inħossuna superjuri għal dawk li ħadmu f'dan il-qasam tul is-snin meta l-kawżi kienu jieħdu aktar fit-tul. Pjuttost hija xewqa tiegħi li nirrikonoxxu l-isforzi tagħhom bi gratitudni u li nistqarru li, kif jgħidu bl-Ingliż, we stand on the shoulders of giants. Ovvjament metaforika din, Alla ħares nitlajjin fuq spallejn xi ħadd. Aħna midjunin magħhom u ma tant persuni li ddedikaw ħinhom u l-enerġija tagħhom jaħdmu f'dan ix-xogħol spiss mingħajr apprezzament adegwat u għamlu l-almu tagħhom biex minkejja il-mezzi limitati li kellhom f'idejhom, speċjalment fejn jidħol riżorsi umani, jibnu u jsaħħu tribunali li jaħdmu bi bżulija u effiċenza hekk li llum nistgħu nippreżentaw bi gratitudni r-riżultati tal-ħidma imwettqa. Nixtieq ukoll nieħu din l-opportunità sabiex infakkarkom liema raġunijiet jew grounds ta' nullità l-iktar li nużaw fil-kawżi tagħna matul din l-aħħar sena. Jekk tippermettuli nissellef metafora jew xbija mill-futbol l-għadna friski mit-tazza tad-dinja. U allura il-Lionel Messi tal-kapi ta' nullità li niltaqgħu magħhom jibqa' bħal dejjem in-nuqqas ta' diskrezzjoni neċessarja ta' ġudizzju għaż-żwieġ, lack of discretion of judgment. Din irċeviet deċiżjoni affermattiva mhux inqas minn 123 darba u deċiżjoni negattiva 18-il darba. Żommu f'moħħkom in-numri jidhru daqshekk kbar għax inti f'kawża waħda ikollok diversi kapi ta' nullità li jiġu preżentati, allura wieħed jista' jasal pożittiv fuq waħda u negattiv fuq oħra jew fuq oħrajn. Biex inkompli nġebbed permettuli l-metafora tal-futbol, Cristiano Ronaldo allura jkun mbagħad l-inkapaċità li wieħed jieħu fuq l-obbligi ta' żwieġ, inability to assume marital obligations, b'46 deċiżjoni pożittiva u 29 negattiva mifruxin mill-ġdid fuq diversi kawżi. Imbagħad kellna qatt żgħar ta' raġunijiet oħra ta' nullità, simulazzjoni totali, deċiżjoni waħda affermattiva oħra negattiva, żew deċiżjonijiet affermattivi dwar l-esklużjoni tal-prokreazzjoni u żewġ deċiżjonijiet negattivi dwar force and fear, 5 deċiżjonijiet negattivi dwar error u 7 każijiet ta' waħda pożittiva u 6 negattivi. Biex imbagħad indur il-kapi l-oħra ta' nullità irrid ngħid li għall-2022 l-esklużjoni tal-fedeltà, l-esklużjoni tal-indissolubilità, l-esklużjoni tal-bonum conjugum u l-kunsens mogħti taħt kundizzjoni għamlu bħall-Italja fit-tazza tad-dinja, ma dehom kien. Issa, sejma Taljani nżomm sewwa. Ħuti taħsbux li b'xi mod irid inwaqqa' għaċċajt id-batija li il-klijenti tagħna jgħaddu minnha fl-esperjenza ta' tkissir ta' żwieġ tagħhom u fil-proċeduri legali li mbagħad jgħaddu minnhom.
kemm quddiem l-Istat kif ukoll quddiem il-Knisja. Pjuttost qed nuża dawn iġbijat simpatiċi sabiex nispjega ftit informazzjoni li faċilment tinħass xotta jew boring. Fil-fatt ċentrali fil-ħidma tagħna dejjem hemm attitudni pastorali u ta' kompassjoni kbira li biha dejjem infittxu li nittrattaw lil dawk li jersqu lejna għall-għajnuna u l-pariri tagħna. Għal din ir-raġuni nixtieq nirringrazzja b'mod speċjali lill-istaff tagħna kollu, imħalfin, awdituri, difensuri ta' żwieġ, segretarju u notara u l-istaff domestiku tagħna. Grazzi wkoll lil dawk kollha li jgħinuna bħala esperti psikoloġiċi u dawk li jirrappreżentaw lil partijiet fil-kawżi bħala l-avukati tagħhom. Bħal dejjem jien midjun mal-kanċellier tiegħi is-Sinjura Joanna Camilleri għall-għajnuna tagħha fil-ġbir ta' din l-informazzjoni kollha u aktar minn hekk għall-paċenzja u d-dedikazzjoni tagħha matul is-sena kollha. Irrid nirrimarka wkoll li l-ħidma tagħna bħala tribunal mhijiex limitata għal kawżi ta' nullità ta' żwieġ. Inkunu għaddejjin ukoll b'mod kważi kontinwu bis-seduti għas smigħ ta' xhieda fid-diversi kawżi ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni li bħalissa huma miftuħa fl-arċidiyoċesi tagħna. Membri ta' tribunal huma wkoll spiss imsejħa biex jassistu f'każijiet dixxiplinarji li jkomplu jieħdu mill-ħin tagħna għalkemm dan ovvjament nagħmluh bil-ferħ bħala servizz lill-poplu tagħna. Qabel nikkonkludi nixtieq nagħmel ukoll ftit rimarki qosra dwar il-qagħda tal-ispejjeż tat-tribunal, realtà li spiss ikollha fama naqra ħażina. B'ċertu sodisfazzjoni nixtieq narrafkom li mit-83 każ ta' nullità jew dispensa li kkonkludejna s-sena l-oħra, fi 43 każ, jiġifieri aktar minn nofs il-kawżi kollha, il-partijiet effettwaw il-ħlas sħiħ, fil-waqt li 35 wettqu ħlas parzjali u għadhom fil-proċess li jħallsu l-ispejjeż tal-kawża. F'sitt każijiet biss ma sar ebda ħlas. L-aktar kienu kawżi fejn il-persuni involuti ġenwinament ma setgħux iħallsu. Jiddispjaċini iżda meta niltaqgħu ma' każijiet fejn xi ħadd li għandu l-mezzi finanzjarji biex iħallas jirrifjuta li jagħmel dan għax id-deċiżjoni finali ma marritx skont ix-xewqa tiegħu jew tagħha. F'dan ir-rigward inħossni fid-dmir ukoll li nappella lil dawk kollha involuti fil-kawżi tagħna, speċjalment lil kollaboraturi stmati tagħna fuq dak li huwa legali jew psikoloġiku, biex dejjem iżommu f'moħħhom id-dbatijiet finanzjarji li ta' spiss jakkumpanjaw is-separazzjoni ta' żwieġ u biex allura dejjem ikunu umani u bilanċjati kemm jista' jkun fil-konfront ta' dawk li jiġu qudiemhom. Naf li ħafna minnhom diġà hekk jagħmlu u jaraw il-ħidma tagħhom bħala kollaborazzjoni fil-Misteru ta' Ġustizzja u Kompassjoni tal-Knisja. Ma dan ukollu dejjem tajjeb infakru lil xulxin. L-aħħar kelma ta' ringrazzjamentu mill-ġdid, happy birthday, żgur trid tmur lil mistieden speċjali u l-kellim ewlieni tagħna llejla l-Isqof Tawdex Monsinjur Anton Tewma. Bħala xi ħadd li jiena barra mit-tribunal ninsab ukoll involut ħafna fit-tħejja ta' koppji żgħażagħ ħażwieġ u nakkompanjahom lejn jum it-tieġ tagħhom. Nista' nisħaq kemm dan il-misteru huwa prezzjuż. F'Ġunju tas-sena l-oħra l-Papa Franġisku ddefinixxih bħala dmir ta' ġustizzja mill-Knisja li tiddedika ħin u enerġija għal preparazzjoni ta' dawk li l-mulej isejjaħ għal missjoni tant kbira bħalma hi l-familja. Dan għaliex, għal darb'oħra fi kliem il-Papa, hemm għalhekk l-ewwel u qabel kollox id-dmir li nakkumpanjaw b'sens ta' responsabilità lil dawk li juru l-intenzjoni li jingħaqdu fi żwieġ sabiex ikunu mħarsa mit-trawmi tas-separazzjoni u qatt ma jitilfu l-fidi fl-imħabba. Fisimna l-koll hawn preżenti għal daqstant nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li huma involuti f'din il-missjoni essenzjali fil-Gżejjer tagħna u nistenna bil-ħerqa li nisma' l-għarfien tant siewi tal-Isqof Tewma miksub minn snin twal ta' servizz dedikat f'dan il-qasam. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom. U nistieden lill-kollega Monsinjur Joe Zammit, il-Vigarju Ġudizzjali tat Tribunal ta' Għawdex. Eccellenzi u Sinjuri, bi pjaċir nista' ngħid li din is-sena kienet waħda pożittiva ħafna fix-xogħol ta' tribunal tagħna f'Għawdex. Kooperazzjoni sħiħa bejn l-uffiċjali kollha u mhux l-inqas ma' tribunali tal-Arċidjoċesi. Minn hawn ir-ringrazzjament sinċir tiegħi lil Miss Annunzjata Grek, Kanċellier, lil Monsinjuri Dr. Edward Xwireb, Joseph Kurmi, Trever Sultana, Paul Carmel Vella u Dr. Fra Gismond Poli imħalfin, lil Monsinjur Salvo Paċ, difensur ta' żwieġ, lil Dr. Mario Kalleja, difensur aġġunt ta' żwieġ, kif ukoll lil Dr. Frankattar Camilleri, istruttur. Fuq din il-pjattaforma stajna naslu biex nistudjaw u niddeċiedu ma' 28 każ, b'tali mod li issa l-każi pendenti huma 12. Dal-għodu daħal ieħor ġifieri 13.
li 4 minnhom huma fi stat avanzat. Dan għaliex din is-sena waslu għandna 17 il-każ, l-istess pas-sena ta' qabel. L-eżitu fid-deċiżjonijiet li ħadna din is-sena kien dejjem fl-affermattiv. 3 minnhom kienu proċessus brevior, fil-waqt li l-kapita kienu kważi kollha rigwardaw il-kanoni 10952, 10953, id-diskrezzjoni ta' ġudizzju u l-inkapaċità li tassumi. Hawnhekk nixtieq nagħmel nota fuq loti u t-tneħħija tal-vetidum. Għandu jingħata kull meta jkun meħtieġ, jiġifieri f'konformità mas-sustanza tal-każ u m'għandux jitneħħa mingħajr konsiderazzjoni serja. Għal raġuni ovvja li bil-kontra it-tneħħija tkun qed tippreġudika l-ġustizzja fid-deċiżjoni mogħtija mit-tribunal. Bħala ħlasijiet qegħdin blura hemm min jinsa jħallas. Is-ceiling qatt ma jeċċedi l-2000 euro. Fil-futur qarib ser nitrasferixxu l-premises ta' tribunal f'post iktar adegwat. Bħala riflessjoni fuq is-sitwazzjoni attwali u suġġeriment, inħoss li nista' ngħid li qed immissu bidejna realtà li fl-istess ħin qed tiżolqilna. Għal raġuni li s-soċjetà Maltija b'mod rapidu ħafna qed tinbidel f'dawk li huma valuri umano-kristjani u li fuqhom huwa mibni iż-żwieġ nisrani. B'tali mod li esklusività, fedeltà, ġenerazzjoni tal-ulied u permanenza qed jirriżultaw medda jekk mhux ukoll imwarba, forsi mhux in toto imma żgur in parte, u dan minn min qed jidħol għaż-żwieġ. Għalhekk għandha ssir diskussjoni serja fil-Knisja, anke f'dan iż-żmien ta' sinodalità, biex nindividwaw l-erq tal-kriżi fi żwieġ li minna għaddejjin bosta familji. Erq li probabbli jinstab f'mentalità liberali. Fl-istess ħin jingħata indirizz ċar għar-rigward li l-kull min għaddet biex iħejji l-koppja żwieġ kemm b'mod medjat kemm immedjat. Fl-aħħar mhux l-inqas nissuġġerixxi li jkun hemm uffiċċju fid-djoċesi fejn saċerdot jilqa' u jwieżen lil koppji milquta minn separazzjoni wara li tingħata deċiżjoni mit-tribunali tagħna. Deċiżjoni li tiftaħ prospettivi ġodda mingħajr però ma tkun għalqet il-feriti fil-qalb u l-moħħ ta' persuni tant vulnerabbli, speċjalment fejn jidħlu it-tfal. Grazzi ħafna tal-attenzjoni.
Annunzjata Grek, magħrufa bħala Nancy, għal dal-aħħar 12 sena kanċillier tat Tribunal Ekklesjastiku ta' Għawdex u nur tiegħi li l-introduċi l-eċċellenza tiegħu Monsignor Anton Tewma. Dun Anton Tewma twilet fil-11 ta' Jannar 1964, familja sempliċi u reliġjuża, bin Ewkaristu u Salvina ġenituri ta' 4 ulied fix-xara Għawdex. Missieru għadda l-ħajja ta' dejjem fil-2012. Wara li attenda l-iskola primarja tax-xara, kompla l-istudju tiegħu fl-iskola sekondarja tas-Seminarju Minuri tal-Qalb ta' Ġesu. Aktar tard beda l-istudju tal-filosofija u t-teoloġija fis-Seminarju Maġġuri ta' Għawdex. Matul is-sena intermedjarja huwa ħadem f'Parramatta l-Awstralja bħala welder fil-fabbrika Rim li tispeċjalizza fis-sistemi tal-misħun. Hemm kiseb il-liċenzji ta' welder u ta' electrician. Ġie ordnat saċerdot nhar il-25 ta' Ġunju 1988 mill-mibki Mons Nicol Giuseppe Kawki Isqof ta' Għawdex. Intbagħat Ruma fejn beda l-missjoni tiegħu bħala vigarju parrokjali tal-parroċċa ta' Sant'Ignazju ta' Antjokja li dakinhar il-kappillan tagħha kien Monsignor Giuseppe Attart. Dun Anton kompla l-istudju tiegħu fl-Università Pontifiċja Salesjana imnejn kiseb il-baċċellerat fix-xjenzi tal-edukazzjoni u l-liċenzja tal-metodoloġija pedagoġika. Huwa baqa' jaħdem fid-Djoċesi ta' Ruma sal-1997. Matul dawn is-snin barra l-ħidma tiegħu fil-parroċċa kien direttur spiritwali estern tas-Seminarju Pontifiċju Ruman u aktar tard direttur spiritwali intern tal-istess Seminarju Pontifiċju. Kien ukoll assistent spiritwali u responsabbli tal-komunitajiet Ewkaristiċi tad-Djoċesi ta' Ruma. Fl-1997 Dun Anton ġie msejjaħ lura Għawdex minn Mons Isqof Kawki u maħtur rettur tas-Seminarju tal-Qalb ta' Ġesu, missjoni li wettaq għal 10 snin sas-sena 2007. Minn Settembru tal-2007 sa Ġunju 2008 għamel sena sabatika fl-Art Imqazza fejn iddedika l-parti l-kbira tal-ħin għall-istudju u t-talb. Kiseb diploma fil-formazzjoni biblika mill-Istitut Bibliku Franġiskan f'Ġerusalem u kien jgħin fl-assistenza pastorali lil Pellegrini fil-Bażilika tal-Qabar ta' Kristu. Mis-sena 1998 sas-sena 2016 kien responsabbli u assistent spiritwali tal-komunitajiet Ewkaristiċi fid-Djoċesi ta' Għawdex. Sadattant Dun Anton kiseb baċċellerat fix-xjenzi tal-formazzjoni fl-Istitut għal Formaturi anness mal-Istitut tal-Psikoloġija tal-Università Pontifiċja Gregorjana. Kiseb ukoll postgraduate diploma fis-Systemic Family Psychotherapy mill-Istitut tat-Terapija tal-Familja Malta u kien qiegħed ikompli l-masters fiż-żewġ istituti msemmija. Dun Anton kien delegat tal-Isqof għall Pastorali tal-Familja mill-2008 sal-2020, direttur tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paoluttini fil-Belt Victoria mill-2013 sal-2021, responsabbli mill-kura pastorali taż-żona madwar l-istitut, kif ukoll għalliem fis-Seminarju Maġġuri. Minn barra l-ħidma pastorali fiż-żona ta' madwar l-Istitut tal-Familja, parti kbira mill-ħidma ta' Dun Anton kienet marbuta mal-familja. Il-ħidma f'kollaborazzjoni ma' numru kbir ta' koppji animaturi fit-tħejjija u fl-organizzazzjoni tal-korsijiet tal-RIS. Il-ħidma flimkien ma' koppji oħra fil-formazzjoni kontinwa tal-familji, kif ukoll fil-ħinijiet ta' counseling għad dispożizzjoni ta' familji f'diffikultà. Fl-1997 inħatar membru tal-Kulleġġ tal-Konsulturi, membru tal-Kunsill Presbiterali u membru tal-Kunsill Pastorali Doċesan. Dun Anton ippubblika 2 kotba u bosta artikli fuq il-familja, il-formazzjoni għas-saċerdozju u temi bibliċi u jħobb l-sports u x-xogħol manwali. Fi 17 ta' Ġunju 2020
tħabbret in-nomina ta' Dun Anton Tewma mill-dusija tiegħu il-Papa Franġisku bħala Diocese of Għawdex u rċieva l-konsagrazzjoni episkopali minn idejn il-predeċessur tiegħu l-Isqof Mario Grech il-lum kardinal fir-rotunda ta' San Ġwan Battista Xewkija fil-21 ta' Wissu tal-istess sena. Tafx qed ngħid nens x'għamilt li qed ngħid. Għax issa min jafx qegħdin jistennew da. Wara introduzzjoni bħal dejk. L-ewwel qed insellmilkom mill-qalb, eċċellenzi, nsellem lilkom persuni distinti, b'mod speċjali permettuli nirringrazzja lill-uffiċjali kollha ta' tribunali. Nirringrazzjakom mill-qalb kemm tagħna ta' Għawdex, grazzi mill-qalb tax-xogħol li tagħmlu. Jiena sempliċiment iġibuli kollox biex niffirma, allura kif ukoll it-tribunali tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Grazzi mill-qalb. Se naqsam magħkom esperjenza sempliċi. Però nixtieq li qabel ma nibda nixtieq insellem il-memorja ta' Father Charles Vella illi kien pionier f'din il-ħidma. U kien interessanti għax qabel ma l-istess dokumenti tal-Knisja, dokumenti uffiċjali, ipproponew jew aħjar talbu lill-konferenzi episkopali biex jorganizzaw u jistrutturaw tħejjija denja tal-arajjes huma u deħlejn għal din l-avventura, din l-esperjenza marbuta mas sakrament ta' żwieġ, diġà qabel dan kollu Monsignor Vella kien ippreveda, ippjana u beda jwettaq, mhux biss f'Malta imma wkoll barra minn Malta. Permettuli wkoll insellem il-ħidma kbira li jagħmel il-moviment ta' Kana u li anki aħna bħala djoċesi gawdejna ħafna minnu għal tant snin. L-esperjenza li se nirrakkonta bdiet madwar 12-13 sen ilu meta l-Isqof Mario Grech illum kardinal talabni biex nieħu ħsieb inkun responsabbli tal-pastorali familjari. Niftakar dakinhar tgħodux tħarsu lejn il-karti, ġifieri mhux sendum daqs kemm hawn karti ta' x'in is-soltu meta jitla xi ħadd jagħmel talk l-ewwel inħares lejn il-mazz tal-karti ngħid ġejja tagħna, imma mhux sendum daqshekk serħu rasku, ġifieri naqta fil-qasir. Dakinhar niftakar jien kont għadni kif l-estate minn rettur fis-seminarju u kont għadni ġej lura minn Iżrael u konna miftehim li ser nibatu lil saċerdot żagħżugħ Father Joshua Muscat biex jaħdem jistudja l-pastorali familjari imbagħad jiġi Għawdex u jieħu responsabilità tagħha. U Father Joshua Muscat il-bambejn il-mulej sejjaħlu kmiena ħafna ħdejh u allura l-Isqof Mario Grech kien talabni biex nidħol jiena din ir-responsabilità. Ġifieri kienet xi ħaġa kombinazzjoni kbira, insomma forsi fil-klim tagħna, imma kienet sejħa min naħa ta' Alla għalija u għal dawk kollha li kienu se jaħdmu miegħi. Li għamilna kien li niftakar jien kont sejjaħt ftit koppji minn arajjes, cross section tal-koppji kollha li bewwiet kellna fid-Djoċesi ta' Għawdex, arajjes fil-bidunet namrati pratikament, arajjes li kien ilhom żgħażagħ li kienu se jidħlu għall-avventura ta' żwieġ, koppji li kienu għadhom qed jiżżewġu, koppji ta' 10 snin, insomma, saħansitra persuni separati u persuni anki poġġuti. Jiġifieri dawk li ngħidulhom poġġuti biex niftehmu malajr f'relazzjoni il-barra miż-żwieġ. Iltqajna għal iktar minn darba u l-mistoqsija kienet waħda. X'tgħidulna dwar it-tħejja li kellkom intom għaż-żwieġ? X'tipproponu biex din it-tħejja li kellkom tkun aħjar għal dawk ta' wrajkom? Għamilna brainstorming għal diversi ġimgħat, inġabar ħafna materjal, dan il-materjal imbagħad qbadnieh u flimkien ma' grupp jinsejjaħtlu ta' esperti, wieħed minnhom jekk tiftakar kont int Monsiru Zammit, kont ta' Arċipriet il-Qala, il-Qala.
Iltqajna flimkien u ippruvajna narblu ftit, nirriflettu ftit fuq dan il-materjal kollu. Sintendi, minn dan il-materjal wara diversi laqat, fost fil-grupp kien hemm psikjatra, żewġ saċerdoti psikoloġi, kien hemm tabib, kien hemm varjetà ta' persuni esperti li setgħu jenuna biex nippruvaw nifformulaw pjan itinerarju ta' formazzjoni li jista' jkun validu għal dak iż-żmien. Ngħidilkom biss li minn dak iż-żmien law, ġifieri minn 12 sena ilu law qegħdin fit-tieni reviżjoni tal-kontenuti u tal-metodoloġiji. Bħalissa qegħdin nerġgħu noffru proposta ġdida lill-arajjes tagħna u lill-animaturi, nipprova nispjegalkom ftit kif taħdem is-sistema, b'tali mod illi kemm jista' jkun il-proposta tkun taqbel ma' żmien. Jien ippruvajt inqalleb fid-diversi dokumenti tal-Knisja, mhux biss illum issa li qed nagħmel din il-riflessjoni flimkien magħkom, imma anke meta kont qed nibnu ftit flimkien dan l-itinerarju jew dawn l-itinerarji. U tinduna kif id-dokument tal-Knisja jipprova jirrispondi għaż-żmien li fih inkiteb. Interessanti għax pereżempju il-Konċilju Vatikan it-tieni li jsemmi it-tħejja żwieġ f'4 dokumenti, fosthom il-Gaudium et Spes. Interessanti għax jattribwixxi id-dmejr ta' din it-tħejja mhux lill-kappillan, mhux lill-isqifijiet, imma lill-istess ġenituri, lill-istess familja. Interessanti, tibda tinduna ftit meta taqra d-dokumenti x'perċezzjoni kien hemm min-naħa tas-Santa Sede u min-naħa ta' min ħareġ id-dokument tas-sitwazzjoni attwali li kienet qiegħda tiġri fid-dinja. U allura id-dokument kien jipprova jirrispondi għal bżonn għall-esiġenza ta' dak iż-żmien, ta' dakinhar. Allura aħna wkoll ġi nippruvaw nagħmlu din ir-reviżjoni bil-fors ikollok tagħmilha għax l-arajjes minnhom infushom juruk u jgħidulek jekk inti tkun f'kuntatt magħhom illi ċertu kontenuti u ċertu metodoloġiji ma jibqgħux effettivi, ma jibqgħux attwali. Li ġara kien illi meta għamilna dan l-itinerarju ippruvajna nagħtu isem. U l-isem li ħriġna bih kien mixja għat-tħejja għaż-żwieġ u għall-ħajja tal-familja. L-idea kienet illi ma nagħmlux kors. Mhux noffru kors, speċi qisu qegħdin nagħtuk issa l-liċenzja biex inti tiżżewweġ u meta tajnik il-liċenzja għaddejt mill-eżami u allura żwieġ tiegħek b'xi mod tajjeb jew ħażin irid tirnexxi mhux hekk. Imma inti dħalt f'mixja. U dan id-diskors ġie konfermat issa mid-dokument li ħareġ mid-dikasteru għadli ma tallimtonx l-amment. Id-dikasteru tal-lajċi, familja u ħajja u xekk. Minn dan id-dikasteru propju l-idea ta' mixja, anzi l-isem huwa mixjiet itinerari katekumenali. U allura dak li għamilna kien li pruvajna nejnu lill-arajjes tagħna jidħlu f'din l-idea ta' mixja li ma tiqafx ma' żwieġ. Anzi, tkompli jew aħjar tibda b'mod differenti malli jamministraw lil xulxin is-sagrament ta' żwieġ. Allura li ġara kien dan li matul is-snin bdejna din l-esperjenza, ippruvajna naħdmuha mhux biss permezz ta' saċerdoti ma wkoll bil-lajċi. Id-diffikultà kienet li ma lajċi lil min kif se nippreparawhom. Il-Providenza riedet li jien mis-sena 2004 minn studi li kont għamilt fl-Istitut tal-Formazzjoni marbut mal-Istitut tal-Psikoloġija tal-Gregorjana, kont għamilt kors niftakar fuq il-familja u kien kollu kemm hu biex ngħidlek influenzat mill-idea sistemika li dakinhar kienet għadha bil-mod il-mod dieħla kull ma jmur illum mhux hekk. L-ideat sistemiċi huma popolari ħafna, huma prattikament il-filosofija ta' żmienna u xek. L-idea sistemika anke fl-istess dokumenti tal-Papa pereżempju tinduna kemm l-ideat sistemiċi huma preżenti. Pereżempju meta l-Papa jgħid li żmien u iktar importanti mill-ispazju. Meta l-Papa jgħid li jisħieħ u iktar importanti mill-parti,
mhu xajr jitkellem b'mod sempliċi li jiftijem dwar teoriji iktar profondi, filosofija iktar sistemika. Everything is connected to everything, kien jgħid wieħed mill-fundaturi l-kbar ta' din il-filosofija li huwa Bateson, Gregory Bateson. Allura li għamilna kien li ippruvajna dan il-kors li kont għamilt l-Italja, ippruvajt nixxerjaħ ma' koppji miż-żewġejn illi kont niltaqa' magħhom fil-komunitajiet Ewkaristiċi. Il-kelma Alla għalija kienet dejjem importanti li naqsama mal-oħrajn kont inħossa dejjem bħala parti mill-Ministeru Saċerdotali tiegħi, bat lil dawn il-koppji u stedinthom għal dan il-kors. U dan il-kors għadu jsir sal-ġurnata tal-lum, sintendi, bil-varjetà, bil-aġġornament li hemm bżonn. Għadu jsir kull sena sal-lum. U għalih jattendu diversi koppji miż-żewġejn. Allura x'ġara, jiena mort lura inqalleb fl-elenki li kelli sa mis-sena 2004 daw il-persuni li kienu għamlu l-korsijiet sejjaħtilhom jekk jiġux on board f'dan il-proġett li konna qegħdin nagħmlu biex nippruvaw noħolqu dawn il-gruppi fil-parroċċi kollha, għax l-idea kienet li jkunu kemm jista' jkun gruppi żgħar fil-parroċċi kollha, b'tali mod li din l-esperjenza tkun tista' titwettaq minn persuni ftit jew wisq ippreparati. Għall-grazzja t'Alla dawn il-koppji ma naqsux milli jagħtu l-adeżjoni tagħhom. Attwalment għandna madwar bejn 80 u 90 koppja, jiġifieri minn hawn kollu, illi għadna niltaqgħu sal-ġurnata mqazza tal-lum, jiġifieri jien niltaqa' magħhom u forsi dan hu s-sigriet illi inħoss li dan hu s-sigriet li jagħti ftit input, enerġija, saħħa boost lil din l-esperjenza. Mhux għax jien, għax jista' jkun ħadd ieħor, fil-fatt li jkun ħadd ieħor ma nkunx jien. Però kull laqgħa li jissir mal-arajjes fil-weekend, il-laqgħat normalment isiru fil-weekend, tiġi preparata il-koppji kollha flimkien għawdex nistgħu nagħmluha għax id-dimensjonijiet huma li huma parroċċa kbira ta' Malta għawdex. Niltaqa' magħhom jien ftit ġranet qabel ma iwettqu din il-laqgħa fil-weekend mal-arajjes u nagħmluha flimkien. U niddiskutuha flimkien. Kull laqgħa. U ħaġa tal-għaġeb li dawn il-koppji animaturi nsejħulhom aħna jilqgħu bil-ferħ, nista' ngħid bil-ferħ u b'entużjażmu speċi dak l-impenn illi għandhom li jiġi jippreparaw għaliex għax huma jħossuha formazzjoni għalihom personali. U dan speċi u importanti ħafna għalija stess għax ikun hemm feedback, nitkellmu flimkien dwar diffikultajiet li jkollhom u dan kollu jwassal imbagħad għal dawn ir-reviżjonijiet matul is-snin li qed inkellimkom dwaru. Il-proposta ftit kliem, skużawni m'iniex daqshekk organizzat, però niddejjaq nimxi mal-karta, sinċerament. Aħjar nitkellem hekk magħkom u fl-istess ħin niftehmu iżjed naħseb. Il-proposta pratikament tieħu sentejn u niltaqgħu matul dawn is-sentejn darba kull 15-il ġurnata. Il-laqgħa ma ddumx iktar minn sija u kwart, nippruvaw kemm jista' jkun ma ntawlux iktar minn sija u kwart. Fl-ewwel sena nittrattaw aktar temi illi għandhom x'jaqsmu mal-esperjenza tal-fidi, nippruvaw nirkupraw ftit il-ħajja tal-fidi. Imbagħad fit-tieni sena nidħlu iktar fid-dinamika ta' relazzjonijiet. It-tieni sena tkun dejjem iktar esperjenzjali, temi iktar psikoloġiċi illi jolqtu mill-koppja. Anki l-ewwel sena għalkemm fija nittrattaw is-sagramenti pereżempju, però il-kontenuti nippruvaw nippreżentawhom b'mod ħafna esperjenzjali. Jiġifieri it-teoloġija jew l-idejat nippruvaw ninkarnawhom u nikkonkretizzawhom ħafna. Tant illi kultant ikun hemm l-akkuża, niftakar waħda mill-akkużi li kien jagħmilli l-isqof ta' qabli kienet din psikoloġija biss. Imbagħad ħalli għalija biex, insomma, jien għandi idea, għandi teorija u nittama li mhix jerezija, u nekkaw l-isfijiet u għaw innunzju.
illi meta l-uliet jagħmlu dak li l-ġenituri tagħhom jixtiequ u jridu, m'hemmx għalfejn joqgħod jgħidu kull darba isma' din il-mamja l-mitilità, isma' din id-dedja l-milità. Jien naħseb il-ġenituri xorta jieħdu gost jaraw lil uliedhom jaġixxu jagħmlu tajjeb il-valuri li huma għaddewlhom, anki jekk ma jirreferux kull darba lihom, aħseb wara dak li hemm fuq. Kemm joqgħod jagħti każ jekk aħniex insemmu lilu direttament jew mhux direttament, l-importanti però l-għajxien tal-valuri. L-għajxien tal-valuri. Issa jekk hija ereżija, ġifieri bad naraw ftit. Hija. Allura dawn is-sentejn prattikament iservu biex aħna nintroduċu lill-arajjes mhux biss żwieġ imma l-esperjenza ta' wara. Illi nippruvaw nipproponu nagħmlu proposta ta' formazzjoni anke wara żwieġ. Issa, kemm tirnexxi u kemm ma tirnexxejx. Din hija storja oħra. Jien nista' ngħid li kien hemm parroċċi fejn ħaduha ħafna bis-serjetà illi il-mixja li bdiet qabel iż-żwieġ komplet anke wara. Nista' nsemmi eżempji, però m'hemmx għalfejn. Għas-sempliċi raġuni li skont u jiena hawnhekk inħoss ħafna pejs fuq il-kuxjenza tiegħi bħala raj ta' diyoċesi. Skont kemm il-persuna, is-saċerdot, il-kappillan iħoss ir-responsabilità. Aħna nafu hux hekk. Illi l-ħaġa, il-pjan, il-proġett, l-impenn, meta naħdmu għalih u nistinkaw għalih, jirnexxilna naslu. Jiena lill-kappillani jekk ngħidilhom jiena taġbuni għax jirnexxilkom tiġbru eluf ta' euro, jiġifieri f'tebqatajn biex tagħmlu proġett jew biex tagħmlu xi ħaġa. Nixtieq illi nkunu effettivi b'dak il-mod u ħafna iktar fejn tidħol l-esperjenza u l-attività pastorali. Nixtieq għaliex għax jekk aħna nemmnu fihom verament u x'hekk. L-esperjenzi pastorali żgur illi naħdmu nistinkaw b'tali mod illi jirnexxu. L-effetti fuq iż-żwiġijiet. Jiena waqt li kont qed nisma' il-diskorsi, ir-rendikonti ta' tribunali, l-istatistiċi ta' tribunali, ġewwa qalbi kont qed ngħid isma' suppost il-preparazzjoni it-tħejja żwieġ it-tellifkom ftit mix-xogħol tagħkom, suppost. Mhux hekk, suppost jiġifieri jekk ma tiġux redundant imma insomma kważi jiġifieri. Hekk suppost insomma idealment għax ikun hemm ħafna fatturi u fenomeni. Però fil-fatt ma jiġrix hekk, U allura jiena nħoss li l-akkumpanjament huwa bżonn indispensabbli fil-ħajja tal-Knisja. L-akkumpanjament tal-familji. Diversi dokumenti tal-Knisja, il-Familjaris Consorzio, l-Amoris Letizia, u nista' nibqa' sejjer bid-dokumenti l-oħra kollha, anke l-aħħar dokument ta' Ġunju li għadda, itinerari katekumenali per la vita matrimonjale, jinsisti ħafna fuq dal-akkumpanjament. Tant jinsisti fuq l-akkumpanjament illi jaqsam it-ħejja żwieġ u din laqtitni ħafna xi ħaġa ġdida din li hemm fid-dokument li ma kienx fid-dokumenti ta' qabel. Illi it-ħejja ta' żwieġ, it-ħejja żwieġ tibda saħan sejħela tħejja remota, tibda miċkunija, tibda mit-tfulija. Tkompli f'dik li sejħela tħejja prossima għal-ħajja tal-żgħażagħ, l-esperjenza li jagħmlu żgħażagħ fil-parroċċi, l-pastorali maż-żgħażagħ fil-parroċċi. S'intendi ma' din il-pastorali hemm ukoll inkluża it-tħejja żwieġ. It-tħejja żwieġ jiena nqisha bħala parti mill-pastorali ġovanile, bħala parti mill-pastorali għaż-żgħażagħ. Imbagħad interessanti għax fl-istess dokument illi suppost jismu itinerari mixjiet ta' tħejja żwieġ, fl-istess dokument jitkellem mis-sentejn ta' wara żwieġ. Jiġifieri ma nistgħu mis-sentejn ta' wara żwieġ, anki dawk għadhom tħejjija għaż-żwieġ. Aħna nafu li għal-merin inħobb ngħid li lilna s-saċerdoti s-seminarju ma jagħmilniex assisin, ma jagħmilniex saċerdoti. Min jagħmlek saċerdoti? Jagħmluk in-nies li tiltaqa' magħhom fl-ewwel sin ta' saċerdozzu tiegħek.
Is-seminarju x'jagħmel jagħtik il-materjal, jagħtik is-siment, jagħtik il-kantuni, jagħtik il-conduit, jagħtik l-affarijiet kollha li għandek bżonn biex tibni d-dar. Imma d-dar tibnija mbagħad meta? Tibnija flimkien man-nies, fl-esperjenz u l-istess fil-ħajja miż-żewġa. L-istess fil-ħajja miż-żewġa. Allura l-akkompanjament li aħna nibqgħu mexjin ma' fit-tul ta' snin ta' żmien inħossu li huwa fundamentali. Allura jien inħoss li waħda mill-prijoritajiet pastorali u intom għamiltu tajtu importanza kbira lill-aspett pastorali tat-tribunal. Joġobni ħafna dak id-diskors kemm ta' Papa Franġisku kif ukoll ta' Papa Benedittu 16, dik l-allokuzzjoni famuża li kien għamel dwar it-tejja żwieġ, dak iċ-ċiklu li semma ċiklu importanti ħafna. Papa Benedittu 16 qal iridu nkissru s-cycle illi nuqqas ta' preparazzjoni tajba żwieġ illi mbagħad tisfoċa fi żwieġ li ma jirnexxix u f'sentenza ta' tribunal. Dak iċ-ċiklu rridu nkissruh, kien qal Papa Benedittu. Jiena nħoss li aħna għadna ma kissirniex, u ma kissirniex għalli ma raġuni għax inħoss li fejn tidħol il-preparazzjoni irridu nistinkaw u naħdmu iktar. Nikkonkludi u ma ntawalx iktar billi ngħid li fil-bidu kien hemm reazzjoni negattiva għal korsijiet, għal dan it-tip ta' korsijiet, ħansejħilhom korsijiet għal din it-tip ta' mixja fid-Djoċesi ta' Għawdex, tant li il-kappillani Maltin ġili kienu jċemplu kemm li l-isqof kif ukoll li bħala responsabbli tal-pastorali familjari isma' għandi koppja uċija li qiegħda Malta, tixtieq tiżżewweġ Malta, il-kors u mhux il-kors, il-mixja u mhux il-mixja, eċċetera. Ġifieri, però dawn naqsu. U nista' ngħidilkom li wara l-reżistenza tal-bidu l-esperjenza ġiet aċċettata. Ikun hemm każijiet partikulari, singoli, eċċetera. L-esperjenza però ġiet aċċettata. Li jinħoss illi għadna rridu naħdmu fuqu huwa dan. Inħoss li hemm bżonn ta' iktar ħanidlu hekk coaching tal-koppja individwali. Mhux biss il-kors, il-gruppi żgħar mhumiex kbar. Però mhux biss il-kors li jsir jew il-mixja li ssir mal-grupp, imma hemm bżonn illi ikun hemm kuntatt iktar dirett mal-koppja. Hemmhekk inħoss li għadna neqsejn fiha, jekk Alla jrid qed nippruvaw fir-reviżjoni li qegħdin nagħmlu naħdmu fuqha anki bl-għajnuna ta' diversi counselors u psikoloġi, għal grazzja t'Alla għandna ħafna żgħażagħ li għandhom degrees kemm fil-psikoloġija kemm fil-counseling illum fid-Djoċesi tagħna f'Għawdex li għandna kuntatt sabiħ ħafna, kuntatt tajjeb ħafna magħhom, u allura nħoss li dawn jistgħu jkunu ta' kontribut flimkien mas-saċerdot, mal-kappillan biex nistgħu ngħinu lil dawn il-koppji fil-mixja u fl-avventura sabiħa tal-familja. Ma semmejtx, ma tkellemx dwar il-problematika li għaddej minna fi żmienna iż-żgħażagħ, però naħseb li m'għandix għalfejn nitkellem fuqha, u kif il-kontenut u l-metodoloġiji ta' din il-mixja jaqbdu propju ma' daw id-diffikultajiet, ma' daw l-issues li jiltaqgħu magħhom, li jaħbtu magħhom iż-żgħażagħ tagħna fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Però dak imbagħad inħallu għal darb'oħra. Grazzi. Grazzi Eccellenza, grazzi lil kull min tkellem illejla. U bekk wasalna fit-tmiem tal-5 inaugurazzjoni ta' din tas-sena ġudizzjali. Biex ngħid il-verità dalgħodu konna daqsxejn ansjużi li se tiġu daqshekk numerużi għaliex ħafna ma qrawx l-invit sewwa. U sibna li ħadd morru il-belt minn flok. Però minn mar hemmhekk minn flok sab avviż imsammar mal-bib bħal ta' Luteru, ma nittawa mhux bħal ta' Luteru, sabu ruħhom hawnhekk. It was indeed our pleasure
to host the new Apostolic Nuncio to Malta, His Excellency, Monsignor Savio Hontaifai, to his very first inauguration. We welcome you and we hope to see you again next year. As you have discovered, so far we are all very conversant in the language you told us that the Pope advised you when you took up your new role. Cordialità, amicizia, e sorrisi. We don't lack those. So I'm sure you will survive, as you hoped last Sunday. Nirringrazzja lil kull min tasemu biex issir din is-serata il-lejla. Nirringrazzja ħafna lill-arpista brava, Dr. Lidia Buttigieg. U nirringrazzja b'mod speċjali lill-istaff tad-Digital Presence Office tal-Arċidjoċesi ta' Malta għaliex tawna ħafna għajnuna biex għamilna link ta' malajr għal-lejla għax kien hemm min xtaq jiġi u jinsab ma jiflaħx. Nirringrazzja wkoll il-maintenance ukoll tal-kurja għax għanuna. Naf li ħafna ringrazzjamenti imma din is-serata ma ssirx waħdi imma ssir blajnuna ta' ħafna nies u anke tal-kollegi tat-Tribunal. Nirringrazzjakom u niltaqgħu ftit għal barra. Eccellenza, għandek kejk x'taqsam. Grazzi ħafna.